parti tagħna illum lemħet iċ-ċikonja. Aktarx, laqqas li kieku kienet speċi komuni, ċikonja mhux faċli titgawda mill-pubbliku minħabba diversi raġunijiet. Apparti li normalment iċ-ċikonja tippreferi postijiet mhux daqstant aċċessibbli bħal widin mimlija qasab u veġetazzjoni, il-kulur tagħha jagħmilha kważi inviżibbli. Anki jekk tkun fil-mikxuf, kważi kważi irrid ikollok għajn ta' seqer biex jirnexxilek tilmaħa. Kemeda ħelwa tistaħbem hekk u xek. Miegħi reġandi lil Kelly kif wetkom qabel waqafna għal dawk il-mumenti ta' riklami. Kelly għandu kurzita kbira s-setejn li bl-ingravata, issa reġa' moda tilbisa. Eżatti. Kif tilbisa s-soltu. Eżatt, mhux l-irġiel biss ukoll. Iwa, n-nisa, ġiet moda n-nisa rrid ngħidlek. Eżatti. Di l-istess sibta minn Charity Shop kienet €1 u kienet għadha ġdida f'Jamanta, ġifieri vera faċli ssibhom daw ħafna. Kuluri għandha sbieħ. Ħafna u vera għal da żmien nara vera ideali. Issa tista' tuża l-istess jew bħal mużajna r-ribin iddaħħalha fil-qalziet bħala ċinturin. Okay. Jiġi effett sabiħ. Huma affarijiet li mhux komuni nużawhom daqshekk. Allura l-fatt li tużhom anke inti l-istil tiegħek vera jidher differenti. Ekku. Inkella tista' tuża tilbes flok bħalma jkun hemm blouses u jkollhom iċ-ċoff vera kbir. Tilbes lila u tagħmilha monqok u tagħmilha f'ċoff l-istess. Avoli għandha naħa mhix daqs l-oħra. L-effett vera joħroġ ħelu ħafna. Alla-volja naħa jarqaq minn oħra, l-effett vera joħroġ ħelu. Sew. U ċoff fil-verità inti dil-parti jisek ħatuża, ġifieri essaċċi l-istess. Għat maħsib tali. U vera, ħafna drabi. U koll, għal-min iħobb l-affarijiet sentimentali, jista' jkun li forsi għandek xi ħaġa tal-papa li ma jkunx għadu miegħek jew tan-nannu u tixtieq iżżomm tifkira tiegħu, hija xi ħaġa li wieħed jista' juża. Nistgħu pereżempju ndawruha ma' xi handbag ġili jdawru l-scarves ma' handbag. Tista' tipprova, speċjalment jekk forsi naqra twila żejjed. Ma tista' tipprova, eżatti, speċjalment jekk tkun naqra wieqfa l-handle tal-basket, vera faċli biex iddawwara miegħu. L-idejat qatt ma. Eżatti, tipprova trid. Forsi kollok naħin tesperimenta. Nara lek xi ħaġa oħra ħdejjek. Eżatti, iva. Dan huwa basket li għamilt jiena, ħittu jiena. Eżatti, ħittu jiena. Kell il-biċċa ta' barra kienet ħudi u kienet imqatta. Sibta ġo Charity Shop ukoll. Kienet imqatta u deċidejt li nixtrih. Oġbok id-disin. Eżatti, ħafna vera ġobni jekk sajfi. Ara xeħlew il-handle. Għamiltu boqda dan, għamilt loqda mbagħad ħittu wara u fuq ġewwa kelli biċċa materjal li kienet għadha żejda minn proġett ieħor, deċidejt li nuża għalih. Ħalan forra. Eżatti. Ma nara għamilt handbag. Hello. Eżatti. Wow, Kelly, impressjonajtni ta' vera. Grazzi ħafna tal-li sam daw il-sibijiet tagħna, grazzi tal-li iddedikajt il-ħin għalina wkoll. Nisidnek ta' żen rigal ta' kummerċ ġust minn fuq il-mejda tagħna. Grazzi għall-lum ix-xema. Grazzi għall-lub Djakonija Parroċċi. Ħajkolli nsellim lek hawnhekk, insomma jekk trid tista' tiġi daqsxejn miegħi tara x'qed jagħmlu. Ara naqra Kelly, ara x'għamlu. Jiena vera sellimt lek imma issa naħseb anke inti qabditek kurzita tara daqsxejn x'qed isir. Wow, Carlo Cheryl. Bidla totali. Ħafna kemm sabiħ il-kolor. Mela, l-ewwel tajtuha passata safra. Iva. U raffa. U raffa hekk qed narakom tagħtu bil-pinsel. Nagħtu waħda naqra aktar li Rosa. Rosa naqra skur. Imma issa se jkolli nsaqsikom tipo x'inhu il-ġist wara da. Mela, issa jekk tinnota f'din il-parti ta' hawnhekk, qed nagħti rosa mhux qed nagħti kullum kien ġifieri nħalli partit fejn jidher l-isfar. Sewwa. Issa kif innixfu r-rosa li ħanamlu ovvjament ħannixfu u nagħtu kulur ieħor imma din darba ħanamluh bl-spray. Fuq ir-rosa. Ġifieri mhux ħanużaw kornflower, ħanużaw biss iż-żeba u l-ispray bl-ilma biex inxabbuha. Biex noħolqu kulur ieħor. differenti. Eżatt, kulur ieħor. U mbagħad ħanixkatlew biex nibdew noħorġu ftit l-isfar minn taħt, naqra ir-rosa jidher l-emmulaw. Allura joħloq ħafna effetti differenti. U tkun xi ħaġa oriġinali wkoll, ġifieri mhix xi ħaġa. Kont insaqsi l-Kelly jiena, inti ġieli tħajjar tisboħ xi materjal għadek jew le? Imma ġifieri normali, mhux bla sekrettività. Issa forsi dawk idea jkollok xi handbag ma jogħġbokx, tisbaw ukoll jew bedejt tqaxxarlek xi ftit. Karlu jħobb jagħmilek dik il-bagalja fil-fatt. Mela, dik kienet bagalja kompletament differenti u Karlu
għamli la dak id-disin. Hello, hello. Ġifiri ideja tajba li Vera, kol, vera, kelli. vera. Inti ħajjartna nħitu, aħna ħanħajruk tizboħ, forsi. Mela, issa wasal il-moment illi naraw xħat uħol inna Gwen. Kulħat joħloq l-affarijiet differenti. Gwen, x'għamilt inna l-lum? Illum ħankunu qegħdin nagħmlu riċetta billi nużaw il-gallettini li jkunu jirtabu. Ma tantx jirtabu. Għax kif nixtruhom, titħanhom. Toqgħod tikxifni inti. Insomma ta' inti qed tgħid għalija. Meta nixtruhom tagħmel xi belate, tgħidli għamilli gallettina. U għamil it-teh. Mhux ovvja għamilli te alright, nagħmilulek. U ma tqamilli gallettina. Kemm huma tajbin daw. Isma' ħin, Daw qatt ma xtrejna minn għamilli oħra. Nibdew. Nibdew. Għax ġejb il-paroli. Mela, illum ħanamlu Apple crumble. Din hija l-favorita tiegħek Vera. u l-gallettini huma l-favoriti tiegħek U tiegħek. u tiegħi, imma l-gallettini daw vera jogħġbuk lilek. Kollox inhu. X'għamilna? Trid tispjegalhom x'għamilt fit-tuffih inti u jiena ngħidilhom x'għamilt bil-crumble? Tajjeb, mela, riċetta sempliċi ħafna, kull ma minna qbadna tuffieħ, qattajnieh, kwadri, kubetti żgħar, żidnilu imarfa zokkor ismar, kuċċarina trab tal-kannella u ftit meraq tal-lumi biex ma jiswiċ. U mbagħad morna l-iskop tar-riċetta li kien il-gallettini li kienu qed jirtabu. Ma nafx kif. U x'għamilnilhom? Mela, li għamilnilhom kellna l-gallettini li kienu qegħdin jirtabu sewwa. Nżidnilhom ukoll l-intrita, Il-lews. il-lews, skużani, il-lews, u il-butir. U ħanitfaw il-crumble fuq. Jimporta. Tikkonfermux u jekk irtabux. Tajbin, ma ta' Għal dak li għallu ġol istonku mux xorta ħajirtabu. imma Sekund għadda, un-bad dija minnija fil-forn Eżatt. għal nofsija. uġi ċaġek. ċaħna dun parla u ma nifux. Uġi ċaħġek. Ekku. Issa, ovvjament, naqra tija, my friend. Tajab najdu kol, illi nistaw nużaw dan it-tip ta' gallettini bħala bażi ta' cheesecake. Cheesecake, Ġviri kol marridu namlu, naqbdu dal-gallettini, nitħnuhom, nżidulhom ftit butir imdewweb u namluhom il-bażi u mbagħad Eżatt. dak li jkun jista' jagħmel iċ-cheesecake li jrid taċ-ċirasa, tal-frawli, tal-kiwi li jiggosta tal-lum. U anke jistgħu wkoll pereżempju din, orrajt kif inhi. Tagħmluha ġo taġen, issajruha naqra hekk sakemm tieħu naqra kulur, u mbagħad titfgħu pereżempju fuq il-ġelat, biex ikollkom naqra dik il-crunch, tistgħu taklhom waħedhom imma mhux l-iktar ħaġa ideali. Iġifieri tistgħu tagħmlu ħafna affarijiet tkunu versatili billi tużaw il-gallettini li jkunu qegħdin jirtabu. Jien ġieli pereżempju ngħid ara dawn pereżempju qegħdin jirtabu. U ma toħodhomx nottijek ma jinżlulekx. Imma mbagħad skop le vera. Ma jinżlux. Allura jinżlu ġotte. Imma xorta ma jinżlux bħat-toma normali. Allura jien kont ngħid imma x'ħanaqbad nagħmel bihom. Sibna din l-idea u l-idea perfetta ġifieri L-importanti kif ngħidu dejjem? ma naħlux. Mamma mia, l-lum ma doqtom, xirma. Ma morċi d-duqa. Jinfetaħ li vera l-aptit. Iva, u fil-fat ma l-aptit ħanimxu għal-aptit ieħor. Fil-fat ħdejja fuq is-sofan għandi l-Sinjura Chanel Schultz. Hello, Chanel. Mela, Chanel bi professjoni hija edukatriċi. Imma mbagħad għandha l-qalba ħafna il-xogħol li tagħmel mat-tfal. U fil-fatt waqt din is-sensiela aħna għadna l-ambjent u l-kreattività. U fejn jidħlu tfal importanti ħafna, speċjalment minn meta jkunu għadhom feta żgħira ħafna bi wieħed u ieħor milli ma jeta nistgħu nibdew fejn jidħol il-kreattività. Il-kreattività tibda
minn isu sena u nofs il-fuq, imma importanti li nibdewhom minn qabel biex jiġu esposti għal ċertu materjal differenti. Eżatt, l-early years. Eżatt, ħafna Fit-twelid sal-5 snin. Eżgur, fit-twelid, meta jitwildu nibdew libsom il-ħweġ it-tfal, ovvjament diġà qegħdin iħossu materjali differenti fuqhom. Ġifieri hawnhekk qegħdin nitlu aħna fuq l-element tas-sensi. U qed nitkellmu fuq is-sensi kollha mhux biss li tħoss. Fil-fatt inti, Chanel, għandek jiena naf inni nafek kważi 20 sena u naf kemm dawn l-affarijiet huma l-qalbek, imma fil-fatt inti ġibtilna magħna hawnhekk. Affarijiet li insibu d-dar. Ħafna drabi ikonna dal-kunċett din l-idea li tfal biex nesponuhom irridu fuq ħafna flus. Imma fil-fatt inti tiġi hawnhekk u tgħidilna ma tkomx għalfejn. U fil-verità it-tfal jħobbu jilagħbu mix-xejn. Bħal per eżempju r-roliet ta' toilet paper. Iktar ma jkunu żgħar iktar ikunu qegħdinek fil-verità. Karti u jagħmlu l-vapuri u l-ajruplani. Ġifieri fir-realtà vera llum il-ġurnata toys, il-ġogarelli hemm ħafna żvilupp fihom, ġifieri xorta importanti. U żbieħ u jħajruk u taf inti, imma ħafna plastik fl-ambjent ukoll. Ukoll, vera. Imma hemm l-element edukattiv ukoll fil-fatt saret ħafna popolari fejn il-ġugarelli tal-injam pereżempju. Iva, unjam differenti. Ġifieri anka kif jinżebaħ jew kemm jogħġbuni tal-injam. Issa, Chanel fejn jitlu s-sensi tiffoka wkoll biex toħloq sensazzjonijiet differenti. Ġifieri pereżempju. Hawnhekk ma ħanibdew bir-ross. Dan ross u xejn. Ross. Dan huwa ross normali, tista' tixtri ross differenti wkoll għax hawn ross irqaq, ross iktar oħxon. U jiena hawnhekk sbaħthom bil-kulur tal-kċina li nużaw fil-kċina. U jiġi pereżempju rrid nuża jisu baħar, mela għamiltu bil-blu. Rrid nuża l-oranġo jiena għal-ramel. U mbagħad fl-aħħar tista' dejjem iżidhom flimkien u għamil xi ħaġa pereżempju tal-karnival. Ħafna kuluri, qed tifhem? Hawnhekk għandi stilel li wkoll huwa ġin. Nipoġġu fil-brodu. Eżatt. Da sbaħtu kannella jiena għaxat forsi nkun irid nagħmel sensory tray, eżatt, bil-ħaxix. Daw is-sensory trays fil-fatt x'inhuma eżatt u ħarġu daħlu ħafna nvoga. Mela peress li fl-iżvilupp ta' tfal nibdew minn kif beda jgħid Karlo, minn meta jitwildu nibdew nlebsuhom mela huma tiħossu il-fil differenti tal-ħwejjeġ. Imbagħad importanti li noħorġu bit-trabi ħalli huma jiġu esposti għax-xemx, is-sħana tagħha, il-ħsejjes tal-annimali għasafar u l-ambjent ta' madwarhom sewwa. Issa mbagħad ikun hawn min joħodhom ċertu groups biex huma jiġu iktar esposti għal tfal oħrajn, għal materjal differenti, mużika, biex dejjem il-moħħ ikompli jiżviluppa. Għax huwa kruċjali ħafna meta jkunu babies sal-ewwel sena speċjalment. Issa, dawn it-trays issa ġo play centers, ġo childcare centers ikunu kbar mhux ħażin. Jiena ġieli tajt tista' tixtri pereżempju il-dik tal-pjanta ta' taħt. Plattina, eżatt. Jew ikollok xi dix id-dar dawk tal-foil, ġifieri m'hemmx għalfejn toqgħodhom fuq ħafna flus. Jew xi tray. Eżatt. Li jkun ftit oħxon wiesa hekk minn dan oli. Ħalli ma jaqgħux l-affarijiet. Jkun iktar kontent. Għalhekk tray hawn minnhom tal-injama u daw Iva. ikunu ideali fil-verità. One biex inti qed tallem lit-tifla jew lit-tifel li dan huwa il-post li ħanamlu dan il-mess, qed tifhem? U tu biex ma jqogħdux jaqgħulek l-affarijiet ukoll, ġifieri hemm żewġ affarijiet. Ġifieri inti bażikament li qed tgħid mhux biss assensi imma wkoll fejn tidħol dixxilpina. Ukoll, Ġifieri inti li tfal qed turihom qed tgħidilhom isma' hawnhekk dan huwa l-ispazju fejn ħanamlu straġi. Eżatt. Imma hekk biss. Eżatt. Issa forsi minn qed jarana u forsi qed jgħidu qed tiġini frassi jien ukoll. Imma jekk jibilgħu mit-tfal pereżempju għax żgħar għax huma affarijiet żgħar.
Ovvjament, dejjem irid ikun hemm adult magħhom. Sewwa. Sewwa, issa aħna nippruvaw nużaw affarijiet naturali kemm jista' jkun imma still mhux għax ikun natural huwa tajjeb lanqas. Issa f'dan il-każ peress li għandna aġin u aġin mhux imsajjar, xorta trid toqgħod attent. Għax it-tfal f'dik l-età dejjem jippruvaw idaħlu ġo ħalqhom. Inkella forsi tista' tuża ġin li jkun iktar kbir. Tista' mela. Jiena nuża ġin kull size u tista' wkoll issajru pereżempju l-ispagetti. Ġili għamilnieh insajruh nagħtuh il-kulur u mbagħad huma joqogħdu jafġu fih hekk. Sew, ħelwa. Jiġi l-kulur titfawh ġol misħum biex tallef fil-kulur. Eżatt. U jiġib il-kulur. U jiġib il-kulur. xieħla. U tista' tagħmel pereżempju rainbow. U batu ma jibqax rainbow, jiġi ħaġa waħda. Taffiċa, tifna Imma belin, dik insomma. l-avventura ta' tfal. Importanti ħafna li għax jekk huma ma jiġux esposti għal materjal differenti, dan ħajrifletti fil-karattru tagħhom meta jikber. Min ħajkun iktar riservat, minn ċertu sitwazzjonijiet idejquh. Allura aħna nippruvaw li natuhom kemm jista' jkun affarijiet differenti ħalli huma jkunu lesti għal-ħajja ta' barra. Huma fajt li nsibuhom fil-ċina tagħna wkoll. Eżatt, issa, mela, dawn pratikament dawn l-affarijiet, fil-fatt hawnhekk għandna l-aġin li huwa Ikbar. huwa ikbar, huwa blu. Ġifieri dawn apparti li inti meta ħadd misshom għandek diġà it-texture tiegħu li hija differenti minn aġin ieħor. Tajjeb. U daw jissimbolizzaw affarijiet oħrajn. Semmejt pereżempju il-baħar, semmejt il-ramel. U kif din tiġi interpretata ma' tfal li dan pereżempju huwa l-baħar. Fis-sens, mela, aħna qegħdin għandna żewġ tfal qudiemna, qegħdin id-dar, qegħdin nagħmluhom dawn l-affarijiet. Kemm jgħin mhux biss li jmissu imma wkoll li tgħidilhom. Eżatt. Infatti, aħna dejjem ngħidulhom meta dduru mat-trabi tagħkom jew mat-tfal tagħkom anka trabi ġifieri daw mhux qed jitkellmu. Imma importanti li ngħidulhom din hija x-xemx, ix-xemx safra bil-Malti bl-Ingliż biex tixtieq. Imma importanti li ngħidulhom x'qed jaraw. Jekk dan huwa blu l-baħar blu, ħalli huma jibdew eventually jagħmlu l-connection. U jekk inti urejt dan il-blu, pereżempju, mbagħad urejt blu ieħor, huma jafu li l-baħar blu. U da jiġi wkoll mill-kodba li naqrawlhom, ġifieri huma dejjem qegħdin jaraw dawn il-natural colors tan-natura, l-blu, l-aħdar, kannella. Ġifieri dan li qegħdin ngħidu aħna dan kollu huwa marbut ukoll ma' parti mill-edukazzjoni ta' tfal. Ġifieri aħna mhux biex it-tfal joqogħdu kwieti nagħmluhom da trej nħalluhom jabdu nitilqulhem. Ġifieri irridu nimxu magħhom pass pass u jiena rajt il-ħuti jikbru, rajt in-neputijiet jikbru. Huwa wieħed mill-isbaħ żminijiet li tara tfal jiżviluppaw. U għalija huwa importanti ħafna li l-ġenituri jkunu preżenti biex jaraw dal-iżvilupp qed iseħħ. Ġifieri mhux xi ħaġa li pereżempju orajt nistgħu jkollna nurseries, jista' jkollna l-iskola eventwalment. Allura speċi ma taraħħomx mhux qed tmur magħhom. Eżatt, mhux qed. Allura dak il-ħin u dawk il-mumenti huma importanti ħafna biex aħna kemm jista' jkun napprezzaw l-iżvilupp. Eżatt. Issa ħaġa oħra u hekk qed nara dan jiena. Huwa glitter. U għal xiex nużawh? Iħobbu l-glitter, bil-forsa, għax meta konna qegħdin nisbaw il-ħajt, ġifieri beda jieħu l-glitter minn mal-ħajt u jagħmlu ma' wiċċ u jagħmel midu, qedlu issa tintela bil-glitter. Mela, il-glitter hawnhekk kif qed ngħidu għandna l-aġin tista' tuża shaving foam. Ukoll tista' tuża żeba li tagħmilha bil-food coloring stess. U dejjem iżid ftit, ħalli hu jolqot l-għajnejn il-glitter. Miegħu. Eżatt. Jiġifieri jiena ġibtu bħala iżid mal-affarijiet. Sew. Tista' taqbdu tiftu fit-trejnek. Importanti li tkun barra. Żgur. U ma tibda tisma' tweġġi għax tara tfal kollha il-xumi wara l-bit.
Issa, l-aħħar ħaġa għax dat nibdew nikkonkludu din il-parti vera nħu pjaċir mela nkun ma' Chanel. Mela. L-ewwel ħaġa innu jinaqblu ħafna fejn jidħol l-element kreattiv. Allura, b'xi mod. Iltqajtu. Iva. U li tkomplu tispirawni u t-tuni li d-dejat. Le, mux għax bijakli, ta' tiħux għalik. Le, right, okay, all right, le, maħġalija. Imma per eżempju, waqt li kont qed tiskellmu bdejt naromek u dimiet, huwa metodu tajjeb ukoll kif tallem il-kuluri li tfal. Mela. Speċjalment feta żgħira. Ħafna. Għax inti per eżempju meta tibda bil-kulur, jekk immorru għal babies u x'ħanurruhom ħanibdew bl-iswed u bl-abjad għax irid ikun hemm kontrast. Sewwa, issa tgħidli da kif ta' baby ta' 4 xhur ħaturih sensory tray. Jekk per eżempju jkun hemm shaving foam jew ikun hemm ir-rost ta' ġiġa textured minnu, mela taqbad saqajh u jmissu. Saqajh. M'hemmx għalfejn bil-force bl-idea x'edda age, l-idej ħajkunu qegħdin magħluqin. U iktar ma jikbru inti tal-limon, per eżempju, l-aħdar, kif ħanamlu l-aħdar? L-isfar u l-blu. Wow, interessanti, jina nasib li nixtieq li nkomplu nesploraw da s-suġġett fil-fatt. Iva, fil-fatt, il-Chanel nistidnuha biex tkun magħna għal-programm li jmiss. L-aħħar programm ġir ħanalqu naqra aktar bil-kbir. Minn hawnhekk ma fidlilna xejn ħlief. Nifqu ftit għal riklami imbagħad inkomplu.